Il-każi attivi ta' COVID-19 jerġgħu jaqbżu l-500. Dan wara li fl-aħħar 24 sija ittestjaw pożittiv 57 persuna oħra, fil-waqt li fiqu 12 l-individu. Dan ifisser li l-każi attivi ta' COVID-19 f'pajjiżna żdiedu għal 533, sabiex issa t-total mill-bidu tal-pandemija telaq għal 3544 fil-waqt li l-ammont totali ta' persuni mfejqa żiedu għal 2770. Mis-66 każ imħabbra tul il-jum tal-ħadd, 6 każi kienu qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv fil-jiem preċedenti. 5 każi kienu f'kuntatt dirett ma' persuni pożittivi, 2 każi minn fuq il-post tax-xogħol, każ importat, każ mill-cluster ta' Parcheville u 7 każi minn San Vincenz de Paul. 36 każ minn dawk imħabbra l-ħadd kienu sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn ħadu dan il-virus. Dan fil-waqt li nstabu 7 każi pożittivi ta' edukaturi u każ pożittiv ta' student, propju ftit jinbiss qabel l-iskejjel tal-gvern jibdew jilqgħu fihom l-istudenti. Bil-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici jibqa' jinsisti li għalih l-edukazzjoni għandha tkun fil-klassi u mhux jaċċetta li din issir online. L-ammont ta' fatilitajiet f'pajjiżna b'rabta ma' din il-pandemija huwa ta' 38, imwiet li fl-aħħar ġimgħtejn żdiedu b'mod sostanzjali u li l-gvern qed jibqa' jiġġustifikhom billi jgħid li l-anzjani kellhom mart ulterjuri. Palissa r-rata ta' trasmissjoni fil-komunità għadha waħda qawwija u mhux esklus li fil-jiem li ġejjin jiddaħlu aktar restrizzjonijiet kif fuq kollox qed isir f'pajjiżi oħra Ewropej.